Ix-xogħol fil-pjazza ta' Raħal Ġdid għaddej ġmielu u skont iż-żmien stipulat. Fi żjara tas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet Silvio Parnis kien innutat kif il-bankina ta' naħa minnhom diġà lesta u żdied service culvert biex is-servizzi kollha jgħaddu minnu u jekk il-quddiem ikun hemm bżonn tiswija ta' ħsara ma jkunx hemm bżonn li tinqala wiċċ it-triq. Sar ukoll xogħol siewi fuq il-latrina pubblika b'diżinn kontemporanju li jaqgħad mad-diżinn tal-pjazza. Din se tkun l-ewwel latrina gender neutral u għalhekk tikkumplimenta l-politika tal-Gvern f'dan is-settur. Barra minn hekk f'dan il-post se jitwaħħlu għadd ta' kameras b'sorveljanza għal 24 siegħa kuljum. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis innota kif permezz ta' dan il-proġett li huwa xewqa ta' residenti tal-komunità kummerċjali u dawk li jżuru l-lokalità, din il-pjazza se tingħata lura lir-residenti isbaħ u iktar aċċessibbli. Il-perit Christopher Mintoff spjega kif wara x'intoppi żgħar fil-bidu fejn instab li kien hemm bżonn ta' titjib fis-servizzi taħt l-art, issa x-xogħol miexi tajjeb. Sejrin b'ritmu tajjeb ħafna, il-proġett sejjer kemm bħala pacing, bħala żmien u kemm anke bħala kwalità, sejrin kif xtaqna fil-proġett, anke bħala materjali n-nies qed igawdu diġà l-ispazji li ftaħna u qed jibdew jieħdu sempil tajjeb ta' kif ħajkun il-proġett finali. Ix-xogħol mhuwiex ifixkel li maniġġar ta' traffiku filwaqt li l-ground ta' Paċe Grasso infetaħ mingħajr ħlas biex ikun iffaċilitat il-parkeġġ. Tmiem il-proġett se jfisser it-tnaqqis ta' ċirkolazzjoni ta' traffiku bla bżonn, żieda fiż-żona pedonali u titjib fil-kwalità tal-arja anke permezz ta' żieda ta' siġar indiġeni. Kien innutat ukoll kif il-parkeġġ disponibbli se jiżdied b'54% u se jinħoloq aċċess dirett ġdid mal-Emcast. Dan fl-istess waqt li l-proġett mistenni jagħti spinta lill-operaturi kummerċjali fiż-żona. Is-Sindku ta' Raħal Ġdid Dominic Grima innota s-sodisfazzjon tal-lokal e kif din il-pjazza se terġa' tingħata lura lin-nies. Proġett ta' katina ta' proġetti. Aħna lantana u kif warajna kif qed taraw waqgħet il-letrina antika biex naqdu il-ġnien Mediterran ma' pjazza Antoine de Paul. Jiena sodisfazzjon bix-xogħol għax dak li ftemna daw l-aħħar sentej li tkellimna flimkien ma' l-Onorevoli Silvio Parnis, illum il-ġurnata qed naħdmu flimkien bħala kunsill biex dak li huwa l-aħjar għar-residenti u għall-lokal ikun minn ta' quddiem.